Bernard Gregg segwa wobda l-ordnijiet tal-Aqda Repubblika u rema lill-alleat ta' Adrian D'Elia Andre Gregg wara li dan ir-riżenja mill-Partit Nazzjonalista. Dan wara li Bernard Gregg stess naqas li huwa azzjoni fil-konfront ta' Therese Comodini Kakija li ħarġet tattakka lil Adrian D'Elia fuq kawża tal-ibel li fetaħ kontra l-Lavin Malta. Meta kien mistoqsim il-ġurnalista One News għaliex qed jitilquh daqstant nies mill-Partit Nazzjonalista, Bernard Gregg qalilna li min bħal Andre Gregg telaq mill-partit ma jridx jaħdem għal ġid ta' pajjiżna. Din il-ġimgħa telaq Andre Gregg, din il-ġimgħa telqek Andre Gregg, għaliex qed jitilqok daqstant nies mill-Partit Nazzjonalista? Min din jaħdem għal ġid ta' pajjiżna jista' jibqa'. Ir-riżenja ta' Andre Gregg waslet f'xahar fejn il-Partit Nazzjonalista qed isofri minn emoraġija interna ta' membri u kandidati. Dan kif l-istess xahar ir-riżenjat Roslyn Borgnight fil-waqt li Herman Schiavone wkoll ħabbar li mhux ser ikun qed jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Mal-Lavin Malta Andre Gregg kien stqar li huma jistax jibqa' jagħmel parti minn partit li fih tirrenja l-mibeda. Iżda affaċċjat b'din id-dikjarazzjoni, Bernard Gregg ma weġibx bil-mistoqsija tkun segwita biss bit-tiżbit tal-bibien tal-karozza. Għallek party of haters vera qed mhix party tal-mibeda. Insellimlek.